Insellmilkom. Illum il-ħamis 17 ta' Ġunju nilqakom għal Quddiesa u Rużarju minn Dun Rodrik Baldacchino li ġie ordnat saċerdot ix-xahar li għadda. It-talba li għallimna Ġesu hija mudell għat-talb kollu tagħna. Imma Ġesu ifakkarna wkoll li t-talb tagħna irid ikun akkumpanjat mill-maħfra fil-qalb tagħna għal persuni li jagħmlulna l-ħsara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Llum aħna ninġabru f'dan il-jum fejn fih il-mulej se jgħallimna nitolbu, ejjew tkun din it-talba tagħna wkoll. Li f'dan il-ħin, dan il-ftit ħin li għandna flimkien, verament ikun ħin li qalbna titkellem mal-qalb ta' Alla. Ikun ħin fejn minkejja forsi distrazzjonijiet li jista' jkollna madwarna, ikun il-ħin tiegħi ma' Ġesu. Nibdew kull Ewkaristija billi narfu l-ħtijiet tagħna, narfu li aħna bnedmin fraġli, li fi triq naqgħu u nisbaljaw, imma narfu wkoll li l-ħina Alla hija kbira, li l-ħina Alla hija bla limitu u tistedinna biex nersqu lejha. Għalhekk ħutejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Awwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Agħtina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, mhux li kontu tieħdu ftit paċenzja bil-bluwa tiegħi. Naf iva li tieħdu paċenzja bija. Jiena jura likom bl-istess sejra ta' Alla għax jiena rrastkom lill-arus wieħed bħalli kieku kontu xebba safja biex iressaqkom quddiem Kristu. Jien nibża li bħalma s-serb qaraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femietkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi jsanġar Ġesu ieħor, mhux dak li xandartilkom jien, jew tieħdu spiritu ieħor barra dak li ħadtu, jew xi evanġelu ieħor barra dak li lqajtu, intom kontu tistabru bih. Naħseb li jien minix inqas minn dawn l-apostli kbar. Jekk jien ma ninqalax fil-kliem, ninqala fl-erf. Dan aħna iwrejnijulkom bid-der b'kull mod u quddiem kulħadd. Jaqgħu għamilt xi dnub meta jien iċċekkint lili nnifsi biex intom tolew, meta ħabbartilkom l-Evanġelu ta' Alla b'xejn, neżżajt il-knejjes l-oħra billi ħadd minn għandhom lejxin tiegħi biex naqdi lilkom. U meta ġejt għandkom u ġejt fil-bżonn ma dejjaqt lil ħadd. Għal ħtiġijiet tiegħi
ħasbu fuq li ħasbu l-aħwa li ġew mill-Maċedonja. F'kollox ġibt ruħi b'mod li ma nkunx ta' pis għalikom, u hekk nibqa' nġib ruħi. Fuq il-verità ta' Kristu li hemm fija, din ir-raġuni għal ftaħir tiegħi ma joħodili ħadd fl-inħawi tal-Akaja. Għaliex? Għax ma nħobbkomx? Alla jaf li jien inħobbkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien, is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Irod ħajr lill-mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom daw kollha li jitaxqu bihom flimkien, is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-mulej, għal dejjem tibqa' il-ġustizzja tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej, flimkien is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejh, ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu, imwettqa għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u d-dritt, flimkien is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Dawn minn għalihom li iktar ma jgħidu iktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħkom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum fil-Vanġelu Ġesu qed jistedinna biex neżaminaw il-mod ta' kif nitolbu. Jekk hijiex il-qalb titkellem fit-talb tagħna jew inkella mill-fom il-barra. L-ewwel ħaġa li jistedinna li nagħmlu hija li nindirizzaw li nsejħu lill-Alla bħala l-missier tagħna. Li tolqotni għal fatt li ma jużax il-kelma missieri fis-singular, iżda missierna. Għaliex din hija talba li taqqadna l-koll flimkien, li taqqad il-komunità flimkien, ta' minna l-koll ulied tal-istess missier. Allura meta nitolbu din it-talba tal-missierna ma nistgħux ma nħarsux lejħutna l-bnedmin, huma min huma. Fi kliem ieħor din hija talba tal-aħwa. Ġesu liben il-kbir jagħtina l-opportunità, jagħtina ċ-ċans biex miegħu naqsmu l-missier. Biex aħna wkoll bħalu nkunu nistgħu nsejħu lill-missieru bħala missier tagħna. Missier li huwa fis-smawiet, imma li mhuwiex il-botma minna, imma li jrid ikun viċin tagħna l-bnedmin. Missier li jismu għandu jitqaddes mill-bnedmin kollha. U allura s-sejħa tagħna bħala ansar hija li bl-emil bi kliemna aħna nfittxu li nqadsu l-isem ta' Alla.
U meta ħutna jaraw l-eżempju tagħna, jaraw il-mod ta' kif inġibu ruħna, huma wkoll jinfexxu fani ta' tifħir, mhux tant lejna l-bnedmin, imma lejn Alla, lejn l-isem ta' Alla. Din it-talba li nitolbu ta' sikwiet f'xi laqgħa meta nibdew xi laqgħa jew inkella ta' kuljum fit-talba tar-Rużarju, fil-Quddiesa, nesprimu x-xewqa li s-saltna tal-Alla ma tibqax il-bot minna, ma tinżel fostna fuq l-art. U li rida tiegħu, ir-rida ta' Alla sseħħ fostna l-bnedmin u fil-ħolqien kollu. Is-saltna ta' Alla tinżel fostna l-bnedmin billi nfittxu illi ngħixu ta' aħwa. Għaliex is-saltna tal-Alla hija saltna ta' ġustizzja u paċi. Allura m'hemmx lok fiha għall-inġustizzja, għall-esklużjoni ta' xi bnedmin. Ġesu permezz din it-talba jistedinna biex jiena u inti nitolbu lil dan il-missier li tant toħobna biex jipprovdinna l-ħobs ta' kuljum. Mhux biss l-ikel materjali, imma wkoll l-ikel spiritwali li jrejjaqna, li jmantinina il-kelma tiegħu u l-Ewkaristija. Din it-talba wkoll nitolbu l-għajnuna tal-missier dak li għandu x'jaqsam il-ħajja ta' kuljum, l-emil tagħna, b'mod speċjali fejn tidħol il-maħfra. Għaliex il-maħfra hija proċess ibes, proċess ta' tbatija, proċess kontinu, mhux ta' darba u daqshekk, imma il-ħin kollu rrid naħfer lil persuna li jista' jkun weġġatni fil-passat. Iżda meta naħfru, aħna nkunu nistgħu nitolbu għall-maħfra tal-Alla, għaliex meta jiena nagħlaq qalbi għal ħut il-bnedmin, meta jiena ma naħfirx il-ħut il-bnedmin ikun qiegħed nagħlaq qalbi għall-maħfra ta' Alla li qed hemm kontinwament. Għalhekk illum ejjew nifqu fuq din it-talba. Din it-talba li ngħidu ta' sikwiet u ħafna drabi aktar x'laqqas inkunu nafu x'qegħdin ngħidu. Imma llum ejjew nifqu. Insibu dak iċ-ċans, dak il-mument żgħir illi forsi fil-kwiet ta' darna, forsi f'xi kappella tas-sagrament, nitolbu din it-talba bil-mod, kelma u nifqu fuqha. U wara lilek x'qiegħda tgħidlek fil-ħajja tiegħek illum, f'dan il-jum, f'din il-ġurnata. Alla li huwa missier tagħna l-koll jaf x'hemm moħbi fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna u les li jagħtina dejjem dak li għandna bżonn. Għalhekk nitolbu għar-rajja tal-Knisja sabiex maquda fis-smieħ tal-kelma u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti iħabirku għall-għaqda fost l-insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom responsabiltajiet edukattivi u ċivili sabiex fil-ħidma tagħhom jgħinu lil bniedem ikun dejjem miftuħa l-Alla u għal-ħutu l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna għalina sabiex it-talb magħmul bis-sempliċità u bil-ferħ isib postu fil-familji tagħna u fl-impenji tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq ukoll nitolbu għal iktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi fil-Knisja Maltija. Alla għadu jsejjaħ għalhekk nitolbu l-adolescenti u ż-żgħażagħ biex ikollhom qalb miftuħa biex jisimgħu is-sejħa li Alla qed jagħmilhom fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq ukoll l-aħħar talba tkun għall-morda kollha, għall-anzjani li jinsabu weħidhom, kif ukoll għal dawk li jduru bihom biex il-mulejja tihom ħafna saħħa, ħafna sabar u paċenzja u l-mulej jgħinhom fil-ħidmiet kollha tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla, li f'kull ħin iġġedded fina id-don tal-ħajja, żommna fil-grazzja tiegħek sabiex nuru quddiem kulħadd il-ħniena li inti urejtna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċji għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġeddidna, sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier Quddies, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled Marija Verġni. U għatemm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmien l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu Santu biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajl kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoċbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna li nalkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bir tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu issa t-talba tal-aħwa, it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu kif ridna nagħmlu hekk għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla Li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi nubiet tad-dinja. Ħen jindawk l-om istidna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li hu jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej, Irroddu ħajr lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġessu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li iktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun titint kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rtikul li bentijek bħanna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nobitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwek kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiċ ta' Kana. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tint kif is-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rtikul li bentijek bħanna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nobitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwek kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indima. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tint kif is-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlop għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri inti jomna għalik isma' talbtana, Ġesu li twet għalina u tikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubit neħrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma' talbtana, Ġesu li twilet għalina u tikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubit neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għejd. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tabtana. Ġesu li twilet għalina u tikun li bentijek bħanna. O Ġesu tijie jaħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwa kolla, specialment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tijek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għalix aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nikpu nolf u f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott l-imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Amen. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun titint kif is-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom o mulej il-mistriħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu
bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlosin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajji tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb Quddiesa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fil-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. It-talba ta' Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb minn Ġunju Baldacchino. Ninformakom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 il-Quddiesa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Tistgħu issegwu l-Quddiesa tal-ġurnata fuq knisja.mt. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u l-kumplament tal-ġurnata tajba.